Għal ħafna żmien dik konna nimmaġinawha fantaxxenza fejn tipprintja pizza. Din l-idea ħanajdu hekk ġietna f'moħħna għal dawk in-nies li jiftakru meta konna rajna Back to the Future 2 u kienu jużaw il-hydrator biex jikkrejaw l-ikel. Don't you be a smartass. I'll grab the Atrocity Channel. Hydrate level 4, please. Is it ready? Forsi Black & Decker għadhom ma waslux għal dik it-teknoloġija, imma meta ħarġu 3D printers ħafna kumpaniji bdew jisperimentaw billi jipprintjaw affarijiet li jista' jittieklu bħal pizzets. L-idea bdiet meta NASA ħabbru li ħajmorru sa Mars u bdew jinkwetaw x'ħajjiklu l-astronawti. Ovvjament hemm il-pinnoli u daw il-protein bars, imma xtaqu li jkollhom ikel iktar ħanajdu hekk viċin l-ikel ta' vera. U kumpanija jisimha B-Hex qalu aħna nistgħu nikkrejaw printer li jipprintja 3D food. Qed taħsbu li da avvanzat ħafna, immaġinaw hemm kumpanija oħra li bħalissa qed tesperimenta li bit-3D printer tista' tipprintja il-ħelu. Ovvjament jintuża materjal li jista' jittiekel bħalissa jgħid fl-experimental stages imma qalu li ħajħorġuh fuq is-suq. U kif qed taraw il-pizza hija lesta. Ovvjament di mhux ta' vera, għandna krijejna dal-feature grazzi għal video editing u John sajrilna l-pizza. Jiena ma nemmen li t-teknoloġija daqt tkun fis-suq għal kulħadd. Issa jiena illi nxomm din pizza ħanikolhaw.